Fil-protesta li saret mill-Partit Nazzjonalista il-ħadd, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech irrikorra għar-ritorika passata nazzjonalista li kienet tintuża mill-preċessur tiegħu Simon Busuttil billi semma li qed joħloq xi forza nazzjonali. Qed innoħolqu forza nazzjonali. Grech ħalura lill-Partit Nazzjonalista għas-sena 2017 dan meta dak iż-żmien kien immexxi minn Simon Busuttil li llum qed jerġa' jiddetta minn wara l-kwinti bħala parti mill-fera estremista fil-partit. U d-diskors ta' Bernard Grech fakkar fl-elezzjoni ta' 8 snin ilu fejn Busuttil kien għamel koalizzjoni mal-Partit Demokratiku ta' Marlin Farrugia. B'dik il-koalizzjoni imsejħa wkoll bħala Forza Nazzjonali. Analisti politiċi dak iż-żmien kienu sejħu din il-koalizzjoni bħala waħda diżastruża tant li ġiet imlaqma bħala koalizzjoni tal-konfużjoni. Il-Partit Nazzjonalista iżda kien dabbar l-akbar telfa elettorali fl-istorja sa dak iż-żmien. Sorsi viċin id-Dar Ċentrali qalu lil One News li tmexxija nazzjonalista hi diżappuntata bl-attendenza fil-protesta tal-ħadd, partikolarment għax ftit tal-ġimgħat qabel protesta tal-Aqda Repubblika li għaliha ma attendix Bernard Grech kellha attendenza akbar fil-belt stess. F'tentattiv id-disprat biex jattira n-nies fl-aħħar jiem, il-Kap Nazzjonalista innifsu marfu r-radju tal-partit tiegħu stess biex jgħid lin-nies ħalli ma jqogħdux iġibu l-iskużi biex ma jattendux għall-protesta. Tiġix tgħidli għax ma nistax, għax għandi xi ħaġa oħra, irranġa. U ejja sija u nofs magħna. Minkejja dan l-appell ta' Grech, One News u informat li lanqas id-deputati kollha nazzjonalisti ma kienu preżenti l-ħadd. Fl-istess protesta għamel diskors Stanley Portelli, ex-membru tal-fera MZPN li kienet ħarġet kontra it-tmexxija ta' Adrian Delija fis-sajf tal-2020 bi spiċċat qaċċat minn kap u floku tpoġġa Bernard Grech. Tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali Caretaker Michael Piccinino f'dak li jista' jkun l-aħħar diskors tiegħu fil-kariga. Dan hekk kif fi ftit tal-jiem oħra mistennin ħatar floku is-Segretarju Privat ta' Lorenz Gonzi, Charles Bonello. Tali diskors minn Piccinino fil-protesta ukoll urta mhux ftit lid-deputat Mark Anthony Sammut. Dan minħabba li Piccinino diġà u kandidat konfermat nazzjonalista fuq Raba Distret li joħroġ fuq ukoll Mark Anthony Sammut.